Wara ta' ġimgħat jidher li baqa' ma sar l-ebda pass il qudiem fil-kwissjoni bejn l-uffiċjali tal-komunità li qabel kienu magħrufa bħala gwardjani lokali u l-Aġenzija tal-Gvern Leza. Fl-ewwel set ta' direttivi mħabbra mill-General Workers Union fisem il-membri tagħha, l-uffiċjali tal-komunità kienu mitluba ma jilbsux uniformi fil-waqt li ma kienx eskluż li direttivi komplu jiżdiedu jekk ma jintlaħaqx ftehim dwar il-pakkett finanzjarju u l-kundizzjonijiet tagħhom. Minn dakinhar it-tmexxija tal-Aġenzija tal-Gvern talbet lill-Union biex twaqqaf id-direttivi bis-Segretarju tat-Taqsima tal-Forzi Dixxiplinati Teo Vella wieġeb li d-direttivi jistgħu biss jiżdiedu u mhux jitwaqfu jekk ma jibdewx id-diskussjonijiet li eventwalment iwasslu għal qbil. Fil-fatt il-General Workers Union qed tgħiddet li jekk is-sitwazzjoni tibqa' kif inhi, l-uffiċjali tal-komunità se jintalbu wkoll iwaqfu l-kontrollum tal-Aġenzija milli topera. Fil-jiem li għaddew l-uffiċjal tal-Union kiteb fuq Facebook li la darba l-Aġenzija tal-Gvern mhijiex tapprezza l-ħidma ta' dawn il-ħaddiema, il-General Workers Union se jkollha tħarrax l-azzjonijiet. U fid-dawl ta' dan, il-Leza talbet laqa mal-General Workers Union bil-Union għadaqet iżżomm il-possibiltajiet kollha qudiema għalli jista' jinqala'.